Il-jumejn li ġejjin se jġibu magħhom riħ qawwi u temperaturi aktar baxxi. Skont it-bassir tat-temp, ir-riħ mistenni laħħaq saħħa ta' forza 6 għal 7. It-temperaturi se jinżlu għal madwar 6 gradi Celsius. Ir-riħ qawwi mistenni persisti sal-ħamis biex imbagħad fit-tmiem il-ġimgħa it-temp mistenni jkun ferm aħjar bir-riħ inaqqas mis-saħħa tiegħu. Dawn il-kundizzjonijiet meteoroloġiċi resqina l fuq pajjiżna wara l-fl-aħħar sigħat diversi partijiet tal-Italja ġew milquta direttament mill-maltemp. Affettwati l-aktar il-villaġġi u l-ibliet ta' mal-kosta, kif ukoll il-Gżier Taljani inkluż Sardenja. Kawża ta' din is-sitwazzjoni l-awtoritajiet Taljani ħarġu numru ta' twissijiet filwaqt li bliet bħal Ġenova għalqu diversi spazji pubbliċi. Ir-riħ affettwaw ukoll is-servizzi tal-ferrovija minħabba li diversi oġġetti u siġar spiċċaw fuq il-linji. Intant, is-servizz tal-katamaran bejn Malta u Sqallija se jkun sospiż għal matul il-ġurnata ta' l-erba'. Minflok, il-kumpanija li topera is-servizz se tkun qed topera vjaġġi addizzjonali l-ħamis minn Pozzallo fil-11 ta' filgħodu u minn Malta fis-6 ta' filgħaxija.